fin-nofs ta' triq Traffikuża qudiem il-Knisja kif inhi magħrufa ta' San Giorgio Preka, naraw mafkar li huwa forma ta' obelisk. Dan il-mafkar ifakkar uffiċjal Ingliż li miet fil-bidu tas-seklu 19. Il-mafkar ma kienx minn dejjem hawnhekk u lanqas Sir Robert Cavendish Spencer huwa midfun hawn. Spencer daħal fin-Navy Ingliża ta' 13-il sena u der li kien kuntent ħafna. Dak kien żmien meta l-Ingilterra kienet fi gwerra kontinwa kontra Napoleon u l-alleati tiegħu. Ħasem f'kampanji navali kemm fl-Ewropa kif ukoll fl-ibħra tal-kontinent Amerikan. Matul il-karriera tiegħu weraq l-lubija u kien meqjus bħala wieħed mill-uffiċjali baħrin li jippromettu. Aktar tard huwa kien stazzjonat fil-Baħar Mediterran. Sir Spencer kien magħruf ukoll bħala lingwista tajjeb, bombardier kapaċi u bniedem disċiplinat. L-istess baħrin li kienu jaħdmu miegħu kienu jirrispettaw ħafna. Fl-1830 huwa kien qed iservi bħala kaptan fuq HMS Madagaskar. Wara li servew fl-Ixandra u l-Eġittu, il-bastiment daħal fil-port ta' Marsamxett. Iżda Spencer kien jinsab gravi minħabba infezzjoni. Il-bastiment bil-fors kellu jidħol fil-port ta' Marsamxett minħabba ir-regolamenti tal-kwarantina. U kien waqt dan il-perjodu li Sir Spencer ħalla din id-dinja. Interessanti huwa l-fatt li l-ġisem tiegħu tħalla fil-kwarantina sakemm għaddew l-40 jum. U mbagħad bdew il-preparamenti għall-funeral tiegħu. Il-korteo funebri beda billi l-ġisem ittieħed mill-Lazzarett fuq barkun lejn il-Belt Valletta. Il-funeral għadda minn bib il-Belt u hekk kif wasal għat-triq nofsinhar dar fuq ix-xelluk lejn is-swar. Id-difna saret fuq is-sur magħruf San Mikiel. Ma minn dak iż-żmien il-qudiem dan is-sur sar magħruf bħala il-Bastjun Spencer. Ftit metri l-bogħod mill-qabar tiegħu kien hemm il-monument tal-kuċin tiegħu, il-Gvernatur ta' Malta, Sir Frederick Cavendish Ponsonby. Kienu mbagħad l-uffiċjali u baħrin ħbib tiegħu li ħasbu li dan il-kaptan kien ħaqqu li jkollu monument aktar xieraq. Fl-istess ħin, il-mafkar kien juri rispett li kellhom lejh. Il-mafkar ħa forma ta' obelisk, xi ħaġa ferm komuni f'dawk iż-żminijiet minħabba li l-istil l-aktar favorit kien dak klassiku. Kien ikkummissjonat il-perit u l-artist Malti Giorgio Pulicino li ħadem dan il-mafkar bil-ġebla taż-żonqor. L-obelisk tpoġġa fuq l-olja ta' kordin u għalhekk kull min kien jidħol fil-port il-kbir kien sejjer jarah mill-ewwel. Il-mafkar tpoġġa f'postu sena wara l-mewt ta' Sir Spencer. Iżda dan ma tantx dam hemmhekk minħabba li fl-1893 tneħħa u ttieħed fejn narawh illum. Fis-sena 1975 kien intlaqat minn sajjetta u saritlu l-ħsara. Aktar tard, dan il-mafkar ġie restawrat.